Inselmilkom. Illum il-ħamis 16 ta' Ġunju nilqakom għal qudiesa u Rożarju mmexxija minn Patri Aurelio Molestanjo, Salezjan, li din is-sena qed ifakkar 33 sena mill-ordinazzjoni saċerdotali tiegħu. Fl-isem tal-Missieru tal-Eben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Inġbarnaw sabiex nisimgħu b'attenzjoni l-kelma t'Alla sabiex il-fidi tagħna tinbena u tissaħħaħ. Illum għandna kelma dwar il-profeta Elija wara li ilna nisimgħu dwaru dawn l-aħħar jiem. Ejjew inħejju ruħna għal din il-laqgħa tagħna ma' Kristu billi narfu ħtijietna u nitolbu maħfra. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana, mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li rid tmut għalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li rġajt ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, qawwa ta' min jittama fik, iqaf magħna li qegħdin insejħulek għax aħna bnedmin dgħajfa li mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Agħtina dejjem l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu l-kmandamenti tiegħek ħalli noġbuk fir-rieda u l-emil tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qam qisu nar Elija, il-profeta, u kelmtu kienet taqbad bħal ħuġġiġa. U ġib fuqhom il-ġuħ u fil-ħeġġa tiegħu ċekkinhom flat. B'kelmet il-mulej għalaq is-smewwiet u 3 darbit niżżel ukoll in-nar. Kemm kont imsebbaħ Elija f'eġubijietek? U min jista' jiftaħar daqshekk? Qajjimt mejjed mill-mewt, mingħajr li mwiet b'kelmet il-għoli. Tfajt mal-art slaten santilfu u nies ta' ġieħ mis-sodda tagħhom. Smajt ċanfira fis-Sinaj u f'Ħoreb sentenza ta' kastig. Dlikt slaten biex jitħallsu u profeti biex jilħqu warajk. Kont maħud frifnu tan-nar, karru biżwiemel tan-nar. Int li kien miktub għalik li kellek iċċanfar għal żmien biex tberret għada palla qabel ma jħeġġeġ, biex iddawwar qalb il-missier lejn ibnu u biex terġa' tqajjem tribujiet Ġakob. Imberkin dawk li jarawk u dawk li raqdu fl-imħabba, għażgur li aħna wkoll li kollna l-ħajja. Kien Elija li nħataf mir-rifnu u Eliżew imtela bl-Ispirtu tiegħu. Fi żmienu ma kienx jirtot quddiem il-kapijiet u ħadd ma ħakem fuqu. Xejn ma kien tqil wisq għalih sa wara mewtu baqa' profeta f'qabru. F'ħajtu għamel eġubijiet u f'mewtu l-emejjel tiegħu kienu tal-għaġeb. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Għas-Salm responsorjali ngħidu flimkien, ifirħu ġusti fil-mulej. Ifirħu ġusti fil-mulej. Il-mulej jisaltan ħataqbess l-art bil-ferħ u jifirħu l-ħafna gżejjer. Sħabu dlam hemm madwaru, is-sewwa u l-ħaq is-sisin ta' tron tiegħu. Ifirħu ġusti fil-mulej.
In-nar jimxi quddiemu u jeqret madwaru l-edewwa tiegħu. Il-beraq tiegħu idawwa lid-dinja, tara dan l-art u titried. Ifirħu ġusti fil-mulej. Bħax-xama jdubu l-muntanji quddiem il-mulej, quddiem is-sit tal-art kollha. Ixandru smewwiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha is-sebħ tiegħu. Ifirħu ġusti fil-mulej. Jinfixlu dawk kollha li jqimu l-idoli, li jiftaħru b'ġbijat firħa tagħhom u quddiemu jinxteħtu l-allat kollha. Ifirħu ġusti fil-mulej. Irċevejtu l-Ispirtu li jagħmel minkom uliet adottivi u li bih aħna nistgħu ngħidu Abba Missier. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-disċipli tiegħu: Intom u titolbu, toqgħodux tlabalbu bħal pagani. Dawn min għalihom li iktar ma jgħidu, aktar jinstemaw. Tkunux bħalhom, għax missierkom jaf x'teħtieġu qabel ma titolbu intom. Mela itolbu hekk. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Għax jekk intom taħfru lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, missierkom li hu fis-smewwiet jaħfer lilkom ukoll. Imma jekk intom ma taħfrux lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, anqas missierkom ma jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Tifir lilek Kristu. Wara li kien ilna xi ġimgħa u nofs nisimgħu dwar il-profeta Elija, episodi vari mill-ħajja tiegħu, mill-missjoni tiegħu. Illum il-qari ma kienx mill-ktieb ta' Slaten, imma mill-ktieb ta' Bin Sirak, illi f'biċċa minnu jiffoka fuq il-qaddisin nistgħu nsejħulhom hekk tat-Testament il-Qadim. Il-bnedmin ġusti. Il-bnedmin li kienu magħrufin għax maqudin ma' Alla u li semgħu leħnu. Il-patriarki Abraham, Isaac, Ġakob, Mosè, il-profeti, ir-re David. U fost il-profeti l-awtur ta' Bin Sirak isemmi ovvjament li l-Elija ma setax jitħalla barra dan il-profeta hekk imħeġġeġ illi kellu sens qawwi ta' integrità, il-fidi vera, safja kontra kull kompromess, per eżempju l-kompromess tal-idolatrija. Imma wkoll sens ta' ġustizzja umana. Meta waqaf lir-re Ahab u l-martu Ġeżabel. Meta r-re ried akkosta kollox jaħtaf dik id-dilja ta' Nabot
Nabot ma rridx, ma setax. Imma Ġeżabel għamlet minn kollox biex dan Nabot jinqatel. U għalhekk inħatfet id-dilja tiegħu. U għalhekk il-profeta Elija li kien iddenunzja din l-inġustizzja kellu jaħrab il-qilla tar-reġina Ġeżabel. Profeta li sofra ħafna, sofra s-solitudni, sofra l-qtieħ ta' qalb. F'mument minnhom qal saħansitra jien minix aħjar minn missirjieti. Imma f'dan kollu fittex il-laqa ma' Alla. Li iltaqa ma' Alla u l-Alla ma sabux fit-terremot, fir-rifnu, imma f'żiffa ħelwa. Din iż-żiffa ħelwa li tispira tant persuni illi jgħaddu biċċa kbira ta' ħajjithom fil-kontemplazzjoni. Għalhekk Elija seta' jsib mill-ġdid il-qawwa biex jixhed għall-verità. U għalhekk meta għandna lil Mulej Ġesu illum jallimna kif nitolbu it-talba tal-missierna qed jgħinna sabiex nidħlu f'din ir-relazzjoni ġenwina ma' Alla. Mhux biżżejjed għan-nisrani illi jagħmel il-ġid, ħaġa sabiħa, mhux biżżejjed illi jiddenunċa dak li hu ħażin fis-soċjetà, imma hemm bżonn li jissaħħaħ minn ġewwa permezz tat-talb u l-laqa ma' Alla. Ejjew nilqgħu din il-kelma. Waqt niftakru f'ħafna persuni li huma impenjati fis-soċjetà bħala insara għal ġustizzja, għal fidi vera. Ejjew ukoll niftakru f'dawk il-persuni li jagħmlu l-għażla jew li Alla għażilhom għal ħajja kontemplattiva. U nitolbu lil Alla l-grazzja li nkunu xhieda awtentiċi tal-imħabba tiegħu għall-umanità. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun jogħġob lil Alla, il-missier li jista' kollox. Il-qal Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla dawn id-doni li qegħdin noffrulek inti tagħmilhom għalina ikel u sagrament biex bihom tajjixna u ġġeddidna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Għamel nitolbuk li ruħna u ġisimna jkunu dejjem mejjuna bihom. Bi Kristu Sidna. Amen.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nizzuħħaj l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Fih intoġbok kollox iġġedded u lilna l-kol tajtna li nieħdu sem mill-milja tiegħu. Għaxat li kellu natura ta' Alla xejjen lilu nnifsu u b'demmu li xerred fuq is-salib qaqqad fis-sliem il-ħlejjaq kollha. Għalhekk kien tollejtu fuq kollox u sar is-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min joqgħod ar-rieda tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intendu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għola tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għola tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalejk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex nraj ħibati ħal-ħobs, rat il-ħajr, qasam, tal-id-disċipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr tal-id-disċipli tiegħu qal. Ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi, nħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr. Għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li inna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Imqazza u Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fi biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jiena talilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju issa bħala uliet Alla, bħala aħwa fi Kristu, ngħidu t-talba li għallimna Ġesu. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritint kif is-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna palma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem.
Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. بالهدمة الإسبريتو السانto التايد الخير تاني الجسم والدم والتزيك إحنس زمني خلينا بعد دانو الحروف تلا دانو li neħħidnu bit tad-dinja ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Is-sagrament imqaddes tiegħek mulej li bih aħna tqarbilna huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili fik. Għamel nitolbuk li hu jġib ta' bilħaq il-għaqda fil-Knisja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom.
Il-Rużarju mqaddis. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna jisma' talb tagħna, eħlesejna u jieqaf magħna. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-misteri tad-dawl. Tikkontemplaw fl-ewwel misteru meta Sidna Ġesu Kristu tagħmmet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun itritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżżeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl nikkontemplaw meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun itritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib, iżżeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi memlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi memlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi memlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi memlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi memlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma t-taltana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-dubitna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Tikkontemplaw fit-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-salt natalla u sejjaħ għall-indiema. Missirna li inti fis-smewwiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikuni tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minnu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma t-taltana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fir-raba misteru tad-dawl nikkontemplaw meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missirna li inti fis-smewwiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikuni tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minnu ħati għalina,
u la daħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jismat taltana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fil-ħames misteru tad-dawl nikkontemplaw meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, affrinna dnubitna, bħalma nafru l-minnu ħati għalina u la daħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa
Unbirik il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marja Santissima, urina li inti onna. Għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna dnubitna. Eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa, tama tagħna. Slim għalik lilek ingħajtu għaliex aħna t-turfnati u li teva. Lilek nitnieħdu aħna li nikbu nolfqu f'dan il-wid ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħabsa ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Litanija Lawretana. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt talbtana. Kristu il-qatt talbtana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om mill-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mittama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kenna l-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Affrinna nitolbuk mulej.
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Enna lina Itlob għalina għaddisa u Malla. biex ikun jisħaq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa u int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Litanija qasira tal-qaddisin. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nasju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om,
Imbierek San Giuseppe, parus kastismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.